Kif eluf ta' Maltin u Għawċin ħadu vantaġġ mill-festa tal-Imnarja u rħewla sal-baħar sabiex jowmu għawma tajba, għas-Soċjetà Maltija tas-Salib l-Aħmar il-jum tas-Sibt kien l-aktar ġurnata impenjattiva tas-sajf. Fil-fatt fil-jum tas-Sibt, l-istess soċjetà żiedet l-ammont ta' ħaddiema mqasmin madwar Malta sabiex ikunu jistgħu jilaħqu ma' kull każ ta' emerġenza li jista' jinqala'. Qalet dan Rita Fenek, uffiċjal tas-salvataġġ fih dan is-Soċjetà tas-Salib l-Aħmar, kif spjegat kif jiem bħal dawn fosthom il-festa ta' Santa Marija f'Awwissu li huma meqjusa l-iktar impenjattivi fis-sajf kollu minħabba l-influss qawwi ta' nies li jfrekkwentaw il-bajjiet Maltin, madwar 100 persuna jkunu mqasmin f'timijiet differenti madwar Malta u Għawdex. Dam differenza għal ġranet oħra tas-sajf kif jitħaddmu madwar 80 ħaddiem. Fi ġranet fejn qed nistennew naqra iktar ta' influss ta' nies bħal mija llum, ovvjament inżidu insaħħu l-operat. Illum għandna 8 teams oħra iduru ma' Malta biex inkomplu nissapportjaw u nsaħħu it-torrijiet. Intant Crew ta' One News f'ħabta u sabta kelli waqqaf ħesrem l-intervista tiegħu kif is-Sinjura Fenek flimkien ma' aktar ħaddiema tas-Salib l-Aħmar ġew majta fuq każ ta' emerġenza fil-bajja ta' Għajn Tuffieħa. Fil-fatt One News segwa mill-qrib l-andament tal-ħidma ta' dawn il-ħaddiema f'dan il-każ. Kif il-ħaddiema daru bil-mara li kellha sintomi ta' ħass ħażin qawwi, it-tim mediku tas-Salib l-Aħmar spjegalna kif każijiet bħal dawn iseħħu ta' spiss u bekk saħħu fuq l-importanza li wieħed dejjem jixrob kemm jiflaħ ilma. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.